Roderick Samud ta' 39 sena, surġent u ex-uffiċjal ta' sigurtà ma' Lorenz Gonzi, magħruf sew fl-istamperija, ġie multat 10,000 euro war l-instab ħati li għadda informazzjoni konfidenzjali tal-Pulizija lil blogger Daphne Caruana Galizia. Fawissu ta' sentejn ilu il-Gazzetta Kulħadd kienet żvelat li Samud inqabad jgħaddi materjal intern tal-Pulizija lil Caruana Galizia dwar Adrian D'Elia, dak iż-żmien kien fit-telli għall-kap nazzjonalista. Fil-qorti l-Ispettur Justin Camilleri xedt li fis-16 ta' Awwissu tal-2017 Caruana Galizia tellet artiklu bit-titlu Nationalist Party Leader Contender Adrian D'Elia replies to questions about anonymous reports to the police. Flimkien ma' dan l-artiklu ittella ritratt ta' rapport li wara biċ-ċar li dan ittieħed mis-sistema tal-Pulizija. L-Ispettur spjega li l-Pulizija bdiet investigazzjoni biex tiddetermina x'rapport kien u min għaddih lil Caruana Galizia. Ġie determinat li r-rapport kien dwar investigazzjoni li saret mill-Pulizija mid-distrett ta' Ħalqormi. Min sariġ forensiku riżulta li fuq il-mowbajl ta' Samud kien hemm żewġ ritratti ta' dan ir-rapport li kienu identiċi għal dak li der fl-artiklu ta' Caruana Galizia li eventwalment spiċċat fil-mira ta' Adrian D'Elia meta sejħilha biċċa blogger. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.